Iċ-ċittadini Ukreni li bħalissa għaddejjin minn gwerra għandhom jingħataw aċċess sħiħ għas-servizzi tas-saħħa madwar l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Għal dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern fil-Kunsill tal-Ministri tas-Saħħa tal-Unjoni Ewropea fil-Lussemburgu. Chris Fern saħaq kif il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għandhom jagħtu l-għajnuna umanitarja b'mod sħiħ bħalma jingħataw iċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea. Id-Deputat Prim Ministru sostna kif din l-għajnuna umanitarja għandha tingħata irrispettivament mir-riżultat tad-diskussjoni dwar is-sħubija tal-Ukrajna fl-Unjoni Ewropea. Irrespective of where the discussions on accession of the Ukraine is to the European Union, my feeling is that we should afford European healthcare services to Ukrainian citizens to the same extent as we do to our European citizens. So we should offer, even now, without any prejudice to discussions on accession. Kemmila li bdiet il-gwerra fl-Ukrajna fi frar ta' din is-sena, pajjiżna laqa numru ta' tfal Ukreni għal kura fl-isptar tal-onkoloġija Ser Entnimamo. Fil-Kunsill tal-Ministri, il-Ministri tas-Saħħa tal-Unjoni Ewropea tkellmu wkoll dwar id-direzzjoni għas-settur tas-saħħa fis-snin li ġejjin.